Firmat ftehim bejn il-Mita u ħames kumpaniji privati. Il-ftehim jinvolvi investiment ta' 2 miljoni u 500,000 euro u l-kumpaniji privati msieħba fih kienu fdati ptitib ta' uħut mis-sistemi tal-ICT tal-Gvern dan fuq medda ta' 5 snin. Tony Sultana, chairman tal-Mita, fisser kif il-proċess kien jinvolvi sejħa pubblika l-kumpaniji biex jissieħbu f'dan il-framework u li fih parteċipaw 10 kumpaniji. Min dawn 5 qed jagħmlu dan ix-xiri pubbliku. Il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona qal li l-kumpaniji żgħar u medji għandhom ir-rwol ewlieni fl-ekonomija ta' Malta. Huwa qal li dan l-investiment huwa biss eżempju wieħed ta' kif il-Gvern qed jissieħeb mas-settur privat u li permezz ta' dan il-ftehim in-negozji żgħar jistgħu jidħlu għall-kuntratti pubbliċi. Is-segretarju parlamentari għall-kompetittività u t-kabbir ekonomiku Jose Herrera qal li din hi opportunità oħra għall-ekonomija diġitali ta' pajjiżna biex tkompli tikber. Żied jgħid ukoll li permezz ta' dan il-ftehim se jkun hemm titjib fl-użu tal-e-government li sa issa huwa fost l-inqas fl-Ewropa. Fuq kollox temm jgħid Herrera se jkun hemm ukoll investiment fil-kapital uman billi dan jista' jissarraf f'aktar impjiegi f'dan is-settur.